Tnediet it-tieni edizzjoni tal-programm Let's Talk Farming fil-waqt li ġew ippreżentati il-premji l-iskejjel li rebħu fl-ewwel edizzjoni. L-inizjattiva kienet mqasma f'47 skola primarja kemm skejjel tal-istat, privati u anke tal-Knisja, bil-ħsieb li teduka lill-ġenerazzjonijiet futuri dwar l-importanza tal-agrikoltura u r-rwol li għandhom il-bdiewa u r-raħħala fis-soċjetà. Waqt is-serata ġew ippremjati wkoll l-iskejjel li laħqu l-kriterji stabbiliti fil-programm għal premju tad-deb tal-fidda jew tal-bronz. Aktar minn 20 skola kienu premjati bil-premju tad-deb li jfisser li jorganizzaw attivitajiet minn kull kategorija 8 b'kollox u kellhom attivitajiet oriġinali u partiċipazzjoni matul is-sena kollha anke bl-impenn tal-ġenituri. Il-Ministeru għall-Agrikoltura alloka somma ta' 30,000 euro li 20,000 euro minnhom ġew allokati għal sussidju tal-iskejjel parteċipanti biex jorganizzaw ħarġiet edukattivi għand l-imsieħba tal-programm. Il-Ministru Anton Refola qal kif bit-tnedija tat-tieni edizzjoni ta' dan il-programm qed titwettaq weda elettorali oħra mill-Manifest Elettorali Malta Flimkien, miżura numru 599. L-iskop tal-programm Let's Talk Farming huwa propju li aħna nagħmlu l-bidja iktar sostenibbli, fis-sens li aħna nagħmlu lill-istudenti tagħna, nagħmlu l-tfal tagħna li wara kollox dawn huma l-ġenerazzjoni futura ix-xogħol importanti u siwi li jagħmlu l-bdiewa u r-raħħala tagħna. Għal dan l-iskop aħna naqadna mal-Ministeru tal-Edukazzjoni flimkien mat-tfal u l-familji ta' dawn l-istudenti u wkoll il-project managers u flimkien aħna tajna esperjenza ta' kwalità lil dawn lill-istudenti għar-rigward hands-on farming. Dan il-programm edukattiv involva numru ta' attivitajiet fosthom diskussjonijiet u taħdidiet mal-bdiewa u r-raħħala. Bl-involviment tal-ġenituri it-tfal marru jixtru l-ikel, għamlu żjarat fil-farmers market kif ukoll ġew esposti għal mixjiet qalb il-pajsaġġi rurali Maltin u Għawċin.